Il-ħamis filgħodu ġiet imnedija għodda ġdida dwar kif isir l-assessjar ta' każijiet ta' vjolenza domestika wara ħidma konġunta bejn il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-Università Amerikana tal-Infermerija Johns Hopkins. Fil-fatt kienet id-delegazzjoni Amerikana li ħadmet mal-entitajiet Maltin kif konferenza tal-aħbarijiet ġiet ippreżentata l-ħidma li kienet xpurunata minn riċerka li saret fl-Istati Uniti u li tmur lura għexieren ta' snin u li issa ġiet adottata wkoll f'pajjiżna. Bekk il-metodu ta' assessjar se jkun qed jimxi minn dak magħruf bħala DESH għal dak imsejjaħ Danger Assessment. Bekk permezz ta' setta mistoqsijiet riveduti u aġġornati li jsiru lil vittmi jiġu indirizzati l-każijiet ta' vjolenza domestika. Aktar dwar dan tkellmet iċ-chairperson tal-Bord tal-Multi-Agency Risk Assessment Meeting, Ruti Xiberras, li spjegat xi jfisser dan it-tibdil b'mod partikolari kif din l-għodda għandha diversi vantaġġi fuq dak li kien jintuża qabel. Tfisser ukoll li dan l-għodda li issa nibdew nużaw huwa aktar sod fil-validation tiegħu huwa xjentifikament pruvat li fejn jidħol f'emiċidju u omiċidju ikun hemm anke nuqqas ta' dan il-fenomenu. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġie nnutat kif minkejja li hawn numru ta' irġiel li wkoll sfaw vittmi ta' vjolenza domestika madwar id-dinja, is-sess femminili minn dejjem kien aktar espost għal din it-tip ta' vjolenza. Din il-kollaborazzjoni sarfet ukoll f'taħriġ ta' aktar minn 200 professjonist lokali biex ikunu jistgħu jindirizzaw aħjar l-isfidi li ġib magħha l-vjolenza domestika u li dwarha tkellmet il-professur fl-Università Amerikana Johns Hopkins Jacqueline Campbell. The training was about the danger assessment, how it came to be, the validation part, but also very importantly, how to ask the questions and then how to score it and how to convey the message to the victim. It is victim-centered. Il-Ministru Michael Falzon stqar li b'mod sfortunat il-vjolenza domestika hija pjaga fuq il-soċjetà. Fil-waqt li nnota li din l-għodda ma tagħtix garanzija li se tkun eredikata l-vjolenza domestika se tkun pass importanti biex din l-isfida tkun indirizzata b'metodi aħjar. M'għandna d-dover li naraw li neliminaw kemm nistgħu minn dak li huwa l-abbuż domestiku. U din l-għodda l-ġdida nemmen li ħatejna f'dik it-triq. Inkomplu naħdmu u nagħmluha ċara li għalina mhux tollerabbli l-ebda vjolenza wisq anqas il-vjolenza domestika.